Persuni suspettati ta' xi rejat kriminali se jkollhom id-dritt ta' aċċess għal avukat waqt l-interrogazzjoni. Dan b'implementazzjoni ta' direttivi Ewropej tal-2013 li huma ċentrali f'abbozz ta' liġi ppreżentat nhar l-erba' mill-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici. Sissa persuna sospettata ta' rejat kriminali kellha biss id-dritt li tkellem avukat qabel interrogazzjoni. Id-Direttiva Ewropea żżid li persuna m'għandix titħalla weħedha f'dan il-mument meqjus minn uħud bħala wieħed fejn persuna tkun vulnerabbli. B'hekk bil-liġi l-ġdida ċittadin Malti se jkollu l-istess dritt ta' ċittadin Ewropew f'dan is-settur. Aħna m'għandna xejn inqas minn ċittadini oħrajn fl-Ewropa u aħna se naraw li jkun hemm dawn id-drittijiet kollha. L-Avukat Ġenerali Peter Gregg spjega kif persuna li għall-ewwel tanżel li ma ssejjaħx avukat se jkollha dritt tirtira r-rinunzja tagħha iżda se tkun fi żvantaġġ. Ġifieri ma jistax l-ewwel jirrinunzja jibda l-interrogatorju mbagħad jgħidlu issa ħanġib l-avukat u arġa' jibda kollox mill-bidu. Jiġifieri mill-istadju illi fih huwa jkun mbagħad irtira dik ir-rinunzja jarġa' ikollu dan id-dritt. Waqt l-interrogazzjoni mill-Pulizija l-avukat preżenti għandu dritt li jirrimarka u jagħmel xi mistoqsijiet anki hu stess iżda mhux jinterrompi xogħol il-Pulizija. Il-Ministru Bonnici spjega kif dan l-abbozz huwa frott konsultazzjoni kruċjali mal-Pulizija u mal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali biex dak li kien preżentat ikun b'saħħtu u validu. Fl-istess ħin, professjonisti legali mistiedna jgħaddu rakkomandazzjonijiet dwar dan l-abbozz li issa tpoġġa online. Jiena nemmen illi b'dir-riforma li qed nagħmlu fil-qasam tal-ġustizzja qed intejbu mhux biss id-dewmien tal-kawżi biex il-kawżi jaġlu iktar, imma anke l-kwalità tal-ġustizzja illi bekk qed naraw sistema li hija eqreb lejn dak li nippretendu bħala poplu f'dan is-settur.